Eluf ta' familji reġgħu qattaw lejl ieħor fi sħana tremenda wara li l-provvista tad-dawl inqatet mill-ġdid madwar il-pajjiż bl-aktar postijiet affettwati jkunu ż-Żurrieq, Ħaddingli, Rabat, in-Naxxar, il-Mosta u San Ġwan. F'żoni bħal Santa Venera l-provvista kienet ilha li inqatet mill-11 ta' bil-lejl u sa filgħodu kienet għadha ma ġietx. Dan apparti li f'xi lokalitajiet ħafna esperjenzaw low voltage fejn id-dawl jitbaxxa l-ftit u jerġa' jiġi. Dan il-qtuħ huwa riżultat tal-fatt li l-Gvern baqa' ma investiex biex jimmodernizza s-sistema tad-distribuzzjoni għalkemm skont l-Eni Malta l-qtuħ frekwenti qed iseħħ minħabba li qed jisħnu l-cables taħt l-art kaġun ta' sħana qawwija. Iżda pront wieġeb is-Sindku Laburista ta' Ħalsafi illi f'post fuq Facebook waqqa retorika tal-Gvern tant illi qal li f'Ħalsafi issaħħew żewġ substations u xorta spiċċaw bla dawl għal 3 iljieli infila. U x'inhu l-każ il-Gvern donnu ftit li xejn qed jinkwieta fuq din is-sitwazzjoni u meta indirizzat lil ġurnalisti l-erba' filgħaxija għal laqgħa fil-Magħluq, il-Ministru Miriam Dalli qalet biss li hi tifhem il-frustrazzjoni tan-nies, iżda ma tat ebda soluzzjoni konkreta. Miriam Dalli imkien ma rreferiet għal fatt li jistess kienet wedet li dan il-qtuħ fid-dawl se jkun xi ħaġa tal-passat u li l-Gvern qed inaqqas il-power cuts. Dan huwa kliem il-Ministru Dalli ftit ta' xhur ilu. Insaħħu l-provvista tal-elettriku fl-Inħawi, tal-Iklin, il-Mosta, in-Naxxar, il-Gargur, il-qtuħ tad-dawl naqas b'aktar minn 33%. Intant il-laqgħa ta' Miriam Dalli mal-ġurnalisti saret bla kameras u allura ma kellniex il-possibilità nirrekordjaw it-tweġibiet tal-Ministru. Fost l-oħrajn kien hemm domandi dwar il-kumpens li għandhom jingħataw il-familji bil-Ministru tajt li l-Gvern mhux se jagħti ebda flus għall-ikel kollu illi ntramma mill-familji. B'kuntrast il-Partit Nazzjonalista insista li l-inqas li jista' jagħmel il-Gvern ta' Roberta Bela u li jikkumpensa lil dawk li spiċċaw vittmi tan-nuqqas ta' responsabilità tiegħu u li qed ibatu minn dan il-qtuħ fis-servizz essenzjali tal-elettriku. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dak li seħħ din il-ġimgħa jikkonferma kif Roberta Bela falla anke f'dan is-settur. Inti jixraqlek tmexxija serja u bi pjan, inti jixraqlek aħjar, stqar Bernard Grech.